il-mami mietet b'overdose, il-mami kienet edha ma' persuna, meta mietet b'dil-overdose. Jiena, il-mami tiegħi nafa sew. U l-mami tiegħi kienet dejjem, mhux ħan nikdeb, il-mami kienet ħafna drabi għajjiet minn din il-ħajja, provat ħafna tiqaf mill-vizzju, għamlet ħafna programmi u jisu qatt ma rnexxiela toħroġ mill-vizzju, dejjem kellem relapse. Kienet tibqa' tħossha ħafna guilty għax għandha tfal. Iżda ommi kun meta kienet jisa lesta biex titlaq, dejjem ħallit itra lili u l-ħuti dejjem. U l-ewwel ħaġa li saqsejt il-pulizija meta rajtni inti lassa kont tuni l-affarijiet tal-mami ħana ħallit li xitra. Mami ma ħallitx itra. U dik għalija jena torakni ħafna għajni minna illi l-fatt. Ġifieri kien momenti fejn il-mami provat tagħmel suicidju. Yes. U kull darba ħallitilkom kemm il-darba? I lost count. U din id-darba itra ma kienx hemm. Le. Li għalik ħassejt suspettajt li Yes. bista jkun mhux attentat tal-mami ma xi ħaġa naqra Iktar fonda minn hekk. sewa. Mbagħad kif komplejt minn hemmhekk biex la darba sibt li isma' tajtu l-affarijiet mawx itra u mbagħad x'imiss. Jiena kellimt il-pulizija, għedtilhom il-inħoss li mhijiex l-mewta ta' ommi ma kienitx intenzjonata mill-mami żgura x'kieku kien ikun hemm itra. Ovvjament nifhem ukoll li setat kienet qed tieħu drogi, ġifieri tista' wkoll ikollha tmur ħażin u tmut. Iżda ommi kienet ilha fil-vizzju minn meta jien kelli sena, like fuq il-heavy drugs minn meta jiena kelli sena x'kienet minn qabel. U dejjem jekk tgħidli x'ħatajt fuq ommok isni naf sa fejn kellha tasal, ik taf sa fejn kellha dejjem tasal, ovvjament bdiet tikber, iżda xorta nħoss li there's something deeper than that. U U maqtawa suicidju jew mewt aċċidentali. Overdose, heart attack. Mela, tlaqna?